Fl-axar 24 sija feġġew 13 il-kas ġdid ta' koronavirus f'pajizna. Ikonfermat dan is supretendent tas saħħa Publika l-Professur Sharmen Gawċi f'konferenza tal-aħbarijiet dwar l-imxija tal-Covid-19 f'pajizna. Il-Professur Gawċi konfermat u koll l-kondizjoni medika ta' dawn kolla hija waħda tajba. Il-professur Gawċi spiegat kif 13 il-kas pozittiv ħarġu minn 563 eżami ta' swabbing, biex bekk is saf Malta għawn 169 kas ikkonfermat tal-Covid-19. ħames kaziet minn dawn huma relatati ma' safar fil-waqt li 8 huma ta' trasmissjoni lokali, minn dawn 5 huma relatati ma' kas iħor li kien ġi konfermat aktar kmini. Dan kien kas ta' persuna li kellu bidu ta' sintomi, pero waqt is sintomi kien għadu ijet imur Allura ħna partim il-contact tracing taħna rajna il-nis ta' fuq il-xol, kellemnijom u dawk li kellom il-sintomi kollam il-nilom il-testijiet u min dawn ħarġu li kienem tlet personi fuq il-post xol li kellom e, sintomi u kellom rizultat pożittiv, u kienem żewġ personi oħra li kienu relatati ma dawn il-nis ta' fuq il-post xol li u koll it minnom Dawn il-każijiet jinvolvu Maltija ta' 30 sena li bdiet bis-sintomi fil-25 ta' Marzu, Maltija ta' 26 sena bdiet bis-sintomi fil-20 ta' Marzu, mara oħra ta' 43 sena li bdiet bis-sintomi fil-25 ta' Marzu, raġel ta' 41 sena u mara oħra ta' 27 sena. Żewġ każijiet oħra ta' trasmissjoni lokali huma tal-ġenituri ta' persuna oħra infettata bil-koronavirus, dawn huma mara ta' 72 sena u raġel ta' 75 sena. l aħħar kas ta' trasmissjoni lokali ija tifla maltija ta' 8 snin li hija bint persuna li kienet infettata bil coronavirus Ija bdit bis-sintomi fi 17 ta' Marzu. Il-każijiet relatati ma' safar huma ta' żewġ aħwa ta' 18 sena u 21 sena rispettivament li jgħixu l-Ingilterra u ġew Malta fit-18 ta' Marzu. Dawn dew bis-sintomi fit 19 ta' Marzu u l-25 ta' Marzu rispettivament u żammew l obbligu tal-kwarantina u ma' affettwawx nies oħra. Il-Professur Gawċi spjegat koll li qed issir tracing ta' li kienu fuq l-ajruplan ma' dawn iż-żewġ persuni ġew infettati wkoll żewġ irġiel ta' 24 sena u 21 sena rispettivament li kienu relatati ma' każ ieħor ta' koronavirus fil-passat. Hawnhekk ukoll qed il-contact tracing fuq titjira li kienu fiha. L-aħħar każ relatat ma' safar huwa ta' ta' 48 sena li marret il-Marok fuq Ptala u ġiet lura fit-16 ta' Marzu u bdiet bis-sintomi fl-20 ta' Marzu. Il-professur Gawċi spiegat li fil-passat ġit konfermata persuna oħra bil coronavirus li kienet fuq l-istess btala. Bekk komunikazzjoni mal-bqija tal persuni li kienu fuq l-btala biex jiġu eżaminati. Kien spiegatu kol kif minn erba personi fit-taqsima tal-kura intensiva, issa M2 bis bl ta' 72 sena jibqa f'għada kritika. Ribberħ kellna M4 persuni u l-lum tnejna li għanna t-nejn minnom li marru tajjeb u marru l l-infectious diseases unit. Seba persuni oħra jinsabu fit-taqsima tal-mart infettiv u 16 il persuna huma rekoverati fil isptar St. Thomas. Il-komplament tal-persuni bil coronavirus jinsabu rekoverati f'darhom. Il-professur Charmin Gawġ appellat bil-ġdid biex il pubbliku jibqa' miġbur f'daru biex jevita iktar tixrid ta' din l-imxija. haul for 1.com.mt o emekk is l-program meqolla li xandru fuq 1 Permezz the one play